ħajġi dak jgħidilna, oh le, dak li penġejt ma kienx mara. Eżatt. Dak kien raġel ta'. Le, le, le. Mela, kif ħatkun taf la minn YouTube short? Farsi jien għamiltu l-YouTube short u qed nikdeb. Insomma, ma kienx confirmed, ma ġifieri qed jgħid li jista'. Mela, la jista' jkun kif qed tiġi tgħid li inti li hu raġel. Ngħid li jista' jkun hu raġel. Int perċi. Mori bilgħu f'sur mod. Għamilt poison arrows. Le, naf.